Dan il-gitla l-inspection fl-għamna. Il-ġimgħa twettqu spezzjonijiet fuq trakkijiet fi via l-avjazzjoni f'Ħalluqa. Laqgħu lil vetturi uffiċjali mit-taqsima tal-ispezzjonijiet tal-vetturi ta' Transport Malta. Horn wipers u ilma. Tiri l-aħħar erba' ta' chassis number. Chassis number orajt tiegħu. Ma' TVM News l-Operation Manager f'din it-taqsima Joseph Busuttil ifisser din il-fera tal-awtorità bħala kruċjali billi għandha lan li tqis is-sigurtà u l-konformità ma' regolamenti fit-toroq. L-ispezzjonijiet isiru kuljum. Aħna kuljum hawnhekk isiru testijiet fuq vetturi, fit-triq tintaqa' ma' kollox. Alla l-iktar li nsibu aħna trakkijiet tal-merkanzija, ġarġar tat-terrepien, ready mixes, illum naqsu, għax meta tagħmel kontinwazzjoni dejjem tnaqqas, imma l-abbuż isir xorta. Mela, bħala overloading insibu. Tajjeb, jew ikollhom tabija sporġu tal-barra mill-kaxxa, eżempju bnieda ma' dejbi trak biex xikpa ħirġa l-barra, ma tkunx uqgħod fix-xikpa, għandu van żgħir u tagħmel xikpa xorta. Dak kollha huma irregolaritajiet li nsibu. L-uffiċjal spjega li f'każ li r-regolarità tkun żgħira, ix-xufier jingħata twissija. Ikollok ċuċċa ta' żgħira, forsi seatbelt daqsxejn imżarrat, jew forsi bozza ġad dashboard ma tixalx. Dak mandu għandu l-headlamps kemm jiġu polixjati. Għandu faral fuq wara mat, rear right cluster faded. Min-naħa l-oħra l-uffiċjal żied jispjega li jekk l-affarijiet ikunu war, vettura tista' tinżamm milli tinstaq. Insibu vetturi wkoll li jkunu mhux fi stat tajjeb ta' manutenzjoni, fejn ġieli jkollna noħdulhom in-numri, qed toħorġevuta l-numri qegħdin għandna. Tajjeb, meta jirranġa imur ġib ċertifikat tal-VRT u narġgħu naraw ħana wara l-VRT biex aħna nkunu ċerti illi l-affarijiet għamilhom sewwa. Waħda mill-insibu għaw il-plus jix-xorti mal batrijara. Di tista' taħraq vettura ġifieri. Qabel tirranġu l-wisqi u l-affarijiet li fih mhux ħantik il-numri u n-numri ħanħodhom. Il-10 uffiċjali f'din it-taqsima f'Transport Malta jistgħu anki jimmultaw, inkluż vetturi b'terrapien il fuq mill-kaxxa. Il-multa tista' titla' sa 250 euro. Jekk ħansib trak overloading, tajjeb, it-trak ikun ta' 20,000, 25,000 kilo, ġifieri 25 tonnellata. Tajjeb, u sibtu b-30 u 35, dak ħan immultaħ. Tajli 250 miex ibsin iwu, ma jktaqalek ġebla fi triq. Tajjeb, arasa xaħat dil-ġebla persuna fuq il-bankina u qatlu. Jew kisser windscreen ta' karozza ġilli ġraw. Spilix tal-konkos. Waqqa l-konkos għaddej motor waraħ. Aħna maħniġ biex nsawtu n-nies jew nikkastigaw in-nies. Aħna nedukaw in-nies irridu. Din it-taqsima twettaq bejn 424 spezzjoni fix-xahar fuq trakkijiet.